Minkejja li Clayton Bartolo reżenja minn Ministru, l-editur tal-Malta Today fakkar kif il-ħsara diġà saret. Fil-ħarġa tal-erba l-editorjal għamel referenza d-diskors ta' Roberta Bella fil-Parlament waqt l-estimi tal-uffiċċju tal-Prim Ministru fejn der biċ-ċar li kien qed jipprova jagħmel minn kollox biex iġiegħel lill-poplu Malti wawċi jinsa dan il-każ. Dan id-diskors kien meqjus bħala wieħed li jdur biss mal-finanzi iżda nnesa li t-taħwit ta' Bartolo Camilleri kien ukoll jikkonsisti f'serq mill-finanzi tal-pajjiż. L-editur jgħid li l-ebda żieda jew tnaqqis f'xi taxxa huma se jkunu biżżejjed biex inessu l-paga ta' Mart Clayton Bartolo, Amanda Muscat, li ħadet għal xogħol li qatt ma wetqet. Dan meta tmur fejn tmur sirna nisimgħu l-kelma sorry u l-frażi ovvjament jien m'iniex it-tfajla tal-Ministru e kif il-pubbliku huwa marraf sew kif din ħadet l-eluf ta' euro mit-taxxi tagħna stess. U kien hawnhekk fejn sista biex kemm qabela u anke l-Partit Laburista jirrealizzaw kemm jista' jkun malajr li dan l-iskandlu mhux se jkun qed jintesa daqs li kieku qatt ma seħ. Dawn l-eluf li nataw lil persuna waħda tal-qalba setgħu marru biex isir investiment fl-isptarijiet Maltin u Għawċin, faċilitajiet tas-saħħa mentali, Dipartiment tal-Emerġenza u ħafna iktar. Iżda minflok dawn is-servizzi tħallew f'telqa assoluta. Ir-reżenja ta' Clayton Bartolo seħħet wara l-pressjoni kbira li saret min-naħa tal-kap tal-Partit Nazzjonista Bernard Grech u wara l-protesti tan-nies quddiem il-Parlament. Bl-editurjala billi jgħid li r-reżenja tal-eks Ministru mhix biżżejjed hekk kif Clint Camilleri jeħtieġ li jirreżenja wkoll fil-waqt li investigazzjoni mill-Pulizija għandha tibda minnu fih. Dan fil-waqt li qabela u membri oħra tal-Labor għandhom jifqu jiġġustifikaw jipproteġu lil dawk li jabbużaw mill-poter tagħhom. Il-Malta Today saqet li Roberta Bella tilef kull kontroll tas-sitwazzjonijiet u laqqas biss huwa kapaċi jżomm l-istess riga ma' niesu stess.